Illum nisewħi dmitna, fanfaru li mulej, tal-ġid li jagħmel mana, fejn ma jonqosna xejn. Nisewħi dmulajja, nitbismu għalli ġej. Ninaqdu ħaġa waħda, illum jum il-mulej, illum jum Alla tagħna, lilu nagħtu kull ġid, ħallu fuq mewt setana, Kristu ħareġ rebbieħ. Fl-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Eżisuti miġburin hawnhekk madwar dan l-artar tal-offerta fejn Ġesu joffri lilu nnifsu għalina fl-Ewkaristija. Ew nitolbu l-Alla li ngħixu dil-qudisa kif jixraq, nippruvaw nbattlu l-qalb tagħna mill-affarijiet tad-dinja ħalli l-laqgħa tagħna ma' Ġesu tkun laqgħa b'mod xierqa. Bi preparazzjoni għal dil-qudisa l-lum ser nagħmlu b'suffraġġju għal Roħ Ġorġ u Ġimmi Sajd ejjew fis-skit ta' qalbna nitolfu maħfra ta' xi naqqasijiet żgħar li stajna għamilna lil dan Alla li tant iħobbna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-sid, bil-kliem, bil-għamil, bil-ħallejt mirijieti, ftija tiegħi, l-akbar ftija tiegħi. Għalhekk nitlob li mqazza Marija dejjem Verġ, l-anġli bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina, Alla li jista' kollox, jaħfrinna l-tijiet tagħna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena. mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-ola ta' smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba. Infaħru, inberku, naduraw, natuġġieħ. Rodulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaluf talla din il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja enna lin. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb tal-tan. Int li qiegħed fil-lemin tal-missier enna lin. Għaliex int waħdek għaddis, int waħdek mulej. Int waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' qawwa ta' min jittama fik jaqaf nitolbuk magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim il-ktib tal-Esodu. F'dak iż-żmien, wara li refgħu t-tinet minn Rafidin u li Iżrael waslu fid-deżert ta' Sinaj u waqfu t-tinet fid-deżert. Iżrael waqqaf it-tinet hemm biżwit il-muntanja. Mosè tela' ħdejn Alla u l-mulej se jaħlu mill-muntanja u qallu dan għajt lil dar Ġakob u għaraf lill-ulied Iżrael. Rajtu intom x'għamilt lill-Eġizzjani u kif lilkom ġarrejtkom fuq il-ġwienaħ tal-ajkli u ressaqtkom lejja? Issa jekk tisimgħu leħni u żommu l-patt tiegħi,
Intom tkunu l-wirt tiegħi minn fost il-popli kollha, għax l-art kollha tiegħi. Intom tkunu għalija saltna ta' qassisin u ġens qaddis. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lil-mulej niskolla tal-art. Aqdu bil-ferħ lil-mulej. Itlu quddiemu bana ferriħi. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li Jahwe u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-merħla tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tjieba tiegħu minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostol lir-Rumani. Puti. Meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien mieta l-ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina, aħna li konna għadna midinbin. Kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu, insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna edewwa ta' Alla tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm iktar issa li aħna ħbib miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'Siedna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Umijak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ra n-nies u tħassaru għax kienu imdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu li sat huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Italbu mela lil sit il-sat biex jibgħat ħaddiema għal sat tiegħu. Sejjaħ lejh it-tnax il-dixxiplu tiegħu u tam seta fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u l-kull min kien nies minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn. L-ewwel xmun jgħidulu Pietru u hu Indrej, Ġagbu ta' Zebedew u hu Ġwanni, Filippu u Bartilmew, Tumas u Mattew il-Publikan, Ġagbu tal-Few u Taddew, Xmun il-Kananin u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad it-tradieħ. Lil dawn it-tmax Ġesu bagħathom b'dawn l-ordnijiet taqbdux it-triq tal-pagani u titlux belt tas-Sammarija. Imma qabel xejn morru fittxu n-naċ il-mitlufa ta' dar Iżrael. Intom u sejrin xandru wejdu li s-saltna ta' smewiet waslet. Fejqu l-morda, għajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu ix-xjatin. Bxejn ħattu u bxejn għatu. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu.
ma nafx indunajtux imma illum bdejna żmien dak li ngħidulu żmien ordinarju fil-liturġija fejn ġeneralment għadsu bl-aħdar. Il-festi għaddew l-Eid, il-festa tal-Ispiritu Santu, ma bdejna żmien ordinarju. U l-Vanġelu tal-lum ta' San Mattew jitkellem dwar kif Ġesu jibgħat lill-apostli għall-missjoni fil-ħajja tal-Knisja. Issa dal-Evanġelu veru jitkellem b'mod l-aktar dirett li jenna s-saċerdoti u l-Knisja. Però il-Knisja huwa intom, il-maġġoranza tal-Knisja huma il-poplu ta' Alla. Ġifieri dan id-diskors l-għażla mhijiex biss tas-saċerdoti, imma kull wieħed waħda minna huwa nisrani. U aħna missjonarji wkoll. Jien nibda ngħid xi ħaġa fuq l-ewwel vers ta' dan il-Vanġelu li kultant naqrawh ma nirriflettux, jiena l-ewwel wieħed, u llum irriflettejt fuq dan l-ewwel vers. F'dak iż-żmien Ġesu ra in-nies ra. Aħna qed ngħixu f'soċjetà li m'għadix tara. Meta tkun ix-xita ġieli rajtu xi papra jew xi wiss l-ilma kif jinżel minn fuq il-feder sa fuq hekk aħna sirna poplu naraw u kollox jgħaddi. Sirna nies illi naraw u ma ninnutawx. It-tieni verb ta' Ġesu u tħassarhom. Tħassarhom minn ġewwa ġifieri minn ġa l-istonku minn ġa l-qalb. U ngħid jiena aħna wkoll sirna poplu ma għadniex inħossu, ma għadniex nitħassru il dak li jkun. Għaddejjin wisq bil-ħsibijiet tagħna u jiġri x'jiġri madwarna ma għadniex ninnutawh. Tant li jaqqas għadna nindunaw illi hemm nies kif qed jgħidilna Ġesu imdejqa Ġesu induna li kienu mdejqa. Kemm għandna nies jew kemm qed ngħixu f'soċjetà kultant imdejqa. Biex ma ngħidx il-kelma f'kultant irrabjati u ddisprati. Ma naħsibx li nkun qed nasaġera. Mitluqa bħal naġ bla raj. Nindunaw li hawn nies madwarna li għandhom bżonn tal-għajnuna, mhux biss finanzjarja ta'. Imma ma baqalniex ħin laqqas nisemgħu fil-familja tagħna. Li tisma' lil-mara tiegħek, li tisma' lir-raġel li ġej mix-xogħol forsi jkun irid jgħid kelma fuq l-inkwiet tax-xogħol jew il-mara fuq l-inkwiet tax-xogħol tagħha. Kemm nisemgħu lil xulxin? Lill-uliedna kemm nisemgħuhom? Kemm ninnutaw illi hemm xi ħaġa mhix sewwa f'uliedna? Ġesu jitlob għal vokazzjonijiet jgħidilna tolbu għal vokazzjonijiet. Il-vokazzjonijiet mhux tagħna biss tas-saċerdoti imma anke tal-familja. U ħanejt kelma fuq il-familja għaliex naqsu l-vokazzjonijiet. Il-mixtla fejn titwielet il-vokazzjoni hija fil-familja. Da mhux biss mentalità, mhux għax qassis qed nippriedka jekk anke fis-soċjetà. Min jistudja s-soċjoloġija jien għamil żmien għallim mas-soċjoloġija. Iċ-ċellola tas-soċjetà, iċ-ċelloli tagħna fil-ġisem, il-familja fis-soċjetà hija qabla maċ-ċelloli tal-ġisem tagħna. Jekk iċ-ċellola marida, s-soċjetà tkun marida. Il-problema illi fil-familji tagħna għalhekk naqsu l-vokazzjonijiet. L-ewwel kissirna l-familja. Tgħidli mhux ħanidħol f'dik il-ħaġa, it-tagħlim tal-Knisja nafuh, nafu xi jgħid Ġesu. Ħanejdin biss. Kien hemm kardinal ta' Chicago fit-2013 qal hekk. Qal jiena jmut fis-sodda tiegħi. Ta' warajja jmut fil-ħabs u ta' warah imut fuċillat jisparawlu. Għalax il-Knisja, marġin nidħol f'polemiċi,
ma għadix tista' tippriedka kif Ġesu jrid il-familja u ħani qafaw. Għax tippriedka kif Ġesu jrid il-familja tispiċċa ffuċillat illum. M'għandi xejn kontra ħadd nifhmuni. Però jekk neqirdu ċellola tal-familja fis-soċjetà ninsew il-Knisja. It-tfal tagħna ħajkonna problemi. Għandna problemi bit-tfal jridu l-psikjatra, ħafna breakdowns, ħafna ħajja, għax m'għandniex dan il-ħin li qed jgħid Ġesu. Nisemgħu nindunaw l-ewwel nett, naraw. Inħossu u nħossu mhux hekk ta' nħossu minn bit-Taljan hemm kelma sabiħa mill-vixxere, mill-ġewwieni. Dik tfisser tħoss ma dak li jkun. Għadna qassirna nħossu ma' uliedna. Lill-uliedna ma għadniex inħossuhom. Ma għadniex nindunaw illa qed ibagħtu li huma mdejqin. Intuhom whatever to keep them li biex inżommuhom ferħanejn, tablet, television, whatever. Xilja biex u maħniex noqogħdu bil-qeda ħdejhom, nisimgħuhom. U għalhekk il-vokazzjonijiet naqsu għax maħniex nagħlmuhom il-valuri. Ma rridx ninstema' negattiv ta'. Imma tant nixtieq illi uliedna jkunu ferħanin, tant nixtieq illi nemmnu fallax dak biss li huwa l-ferħ tagħna, illi ngħidhom il-qalb dawn l-affarijiet. Jekk il-libnek ma taħx il-valuri, jien il-libnix nistanteh jekk jħsibni fix-xogħol, wara x-xogħol għandi xogħol ieħor, wara x-xogħol għandi xogħol ieħor, tgħidli faqader imma biex tixtri dar nifhem. Imma kultant neseġaraw ukoll aħna xi d-dar mhix biżżejjed, karozza waħda mhix biżżejjed, li nsifru darba f'sena mhux biżżejjed, kull long weekend tridu nsifru, allura nitħanżru fix-xogħol. U m'għandniex ċans noqgħod bil-qiegħda ħdejn nibni inħobbok, nanqu, nagħtih bewsa lill-ibnek, kemm hawn tfal li qatt ma rċevew bewsa minn għandhom u missierhom għax għaddejjin wisq bix-xogħol. Ma rridx indewwemkom. Din il-kompassjoni, din li Ġesu ħass, iridu nibdew. Issa, Ġesu qed jibgħat lil kulħadd jagħmlu l-missjoni tiegħu. Għażel 12 il-miġnun biex ngħidlek, tgħiduli Fader kif qed titkellem hekk fuq l-Apostli. Għiduli liema bniedem flok kullum ħajftaħ aġenzija jew ħajftaħ business, isib il-12 imħawwad bħalma kellu. Pietru, jien naqbes għalejk, noqtol għalejk, imbagħad jiġidu mal-ewwel. Iż-żewġ ċaħwa u li tirrat li ħsiebhom li jilħqu mhux sibhom f'dak li qed jgħidilhom Ġesu. Wieħed Ebraw u ieħor Ludi, wieħed Ebraw u ieħor Griek dejjem jiġġieldu għax kienu kontra xulxejn. Ieħor Mattew li kien Ludi jisraq lil Lud biex ħallas ir-Rumani. Għidu li sħabu kif kienu jaraw. Ġesu kien jgħix ma' dawn in-nies u kien jismagħhom jillitigaw, jiġġieldu u bena knisja bihom. Dax qed ngħidu dan jiena. Għax Kristu bena l-Knisja fuq il-midinbin bħali u bħalna. Ġesu jeqeda biċċa tal-art bħali biex jagħmel il-ġejt u forsi midinbin bħalkom biex jagħmel il-ġejt għax il-ġejt mhux aħna nagħmluh, aħna niżerew u Alla li jkabbar. Jiġifieri intom parti minn din il-Knisja meta Ġesu jgħidilna morru xandru, intom kultant tistgħu xandru aktar minni għax tkunu fuq il-postijiet tax-xogħol, tkunu fejn il-baħar aktar minni forsi u bil-mod kif tgħixu, kif titratta lil uliedek, kif tħobb il-uliedek, kif tħobb il-martek. U jansra dak li jtina l-ferħu nafuh aħna. Għax jekk ngħixu dawn il-valuri li huma sempliċi li mhumiex ħafna ma jiswewna xejn flus. Imma jekk jien ngħid tara jiena rrid naqatta almenu żmien biżżejjed ma' marti nurija li nħobba affarijiet żgħar, tiftakar il-birthday tagħha, tiftakar tixtrila bukett. Huma affarijiet żgħar li aħna ma nagħmluhomx, sirna wisq. Ma nafx jibsin, qalbna jibsa. Eżis u tani qafaw. Dan il-Vanġelu tajjeb ħafna u sabiħ, mur waqraw. U l-aħħar kelma, b'xejn ħadtu u b'xejn għatu. Jekk inti għandek business u rnexxa mhuwiex tiegħek, id-doħni ta' jomlok Alla. Jekk inti għandek il-flus, tgħid għamiltek biex
ايوه انت بعطيتها، اما مخك والموت كيف خدمت فلوسك والموت كيف هو دون مو يشتيك انا اعطالك ليلك بشين رجفيت وبشين اعطي عشان احنا نخزبو للحقنا شمكين متى البزنس تيجي نشا مش انت يا اسرى ما ريش نكون ايه بس زيد فينا واستبقى الرجونا تعرفوا اكتر مني ringrazzjaw l-Alla u għejnu fejn tistgħu. Ħani għafaw, kun ifaħħar Ġesu Kristu. Ekk, nqumu l-wieqfa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed, missier li jista' kollox, daħla is-sema u l-ard, dak li ma jidirx, mlej wieħed Ġesu Kristu, ben waħdini ta' Alla. imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawn min dawn. Alla veru min Alla veru. Imnissel mux mamlu. Natura waħda mal-missier bih sar kollox. Nizel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bada tal-Ponzu Pilatu mietu difnu. Fitelem għamin bil-wiet skont il-kodba mqazz u tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. وعندي يرجيجي بالجلوريا شام الحق الحيين من الميتين والسالت نتيه وما يكونليش تميل في السبيرتو سانت الحي دي جاي من المسير من لبن يوم موجه في الكلمة المسير وما لبن وليتكلم فوم البروفيت في كنيسة واحدة قديسة كاثوليكا وأبوستوليكا نستقر ممضية واحدة على مغفرة النبيت نستنى الأمر من الويت هاي تزمين اللي جاي Amen. nilqgħu eżiskut l-istedina li qed jagħmlilna l-mulej illum biex nitolbu lil sit il-ħsad ħajjibgħat ħafna ħaddiema fil-ħsad tiegħu għaliex il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Mulej bnedmin tad-dinja llum qishom naċ bla raj ifittxu lil min jurihom it-triq li twassal għall-lena vera. Għamli l-Knisja tkun għalihom dak li hi sinjal tas-salvazzjoni għal kulħadd nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej inti bla qiegħda sejjaħt qlub ġenerużi biex jagħtu xhieda tiegħek quddiem id-dinja. Għamel li aħna bħala poplu Nisrani ma nonqsu qatt li nagħtu xhieda tiegħek bl-imġiba tagħna quddiem il-barranin li jiġu fostna u jgħixu magħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk turi wiċċek lil dawk kollha li ħallew din id-dinja u lil dawk kollha li tul ħajjithom fid-dinja ħabirku għal kobor tas-saltna tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja. Tolbuk għal dawk il-pajjiżi li hemm il-gwerra biex il-mulej jiftaħ l-imħuħ tal-mexxejja ħajjilħu paċi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox aħna rrodulek ħajr għax għoġbok issejħilna u tallimna tagħmilna għalik saltna ta' qassisin u ġens qaddis. Għatina li nozzu s-sejħa tagħna u l-vokazzjoni tagħna tansara bi Kristu Sidna. Amen. Araw ximħabba qawwija għandu għalina għall-missir. Araw ximħabba qawwija għandu għalina għall-missir. Li najqisna bħala uliet. Li najqisna bħala uliet. Araw ximħabba qawwija għandu għalina għall-missir. Araw ximħabba qawwija għandu għalina għall-missir. Birek int mulejjana tal-ħolqin kollu. Xitubitek tajtna l-imbejt li għedin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li min jisir għalina x-xogħol tar-ruħ.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. Għamulej bil-idejk il-sagrifiċċju għal-tifif glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawk id-doni li qegħdin nofrulek inti tagħmilhom għalina jkelu sakrament biex bijom tajjixna u ġġeddidna sa fir-ruħu, sew fir-ruħu, sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna kunu dejjem mejjuna bijom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nżuħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil libnek il-waħdini biex jifdiqna u rittu jsir bniedem bħalna b'kollox minn barra jdnu biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qadisin kollha tiegħek infaħruk fer kbir intennulek u ngħidu Addis, addis, addis. Mulej Alla tal-eżerċiti smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Sanna fil-ola tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. U sanna fil-ola tas-smawiet. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn inti kuddusija. Għaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Kudu u kulu, il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla, ħajl kalċi, radlek il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, kudu u jxorbu minnu l-koll, ġdan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek, għana namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U radulek ħajra xoġbuk til-qana, għawn u d-diemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li ħallew din id-dinja. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Mod partikolari l-lum nitolbu għarruħ George u Jimmy Sainz. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebtijiet. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu.
kif għallimna u ridna nagħmlu l-bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salvnatek ikun li trid inti kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum ħatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fi ġrib, stessna mid-dejn. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den. Għatina fit-tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħares neħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jintrit fija, li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem amin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan l-ħaruf Talla, dan u dak li jneħħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem amin. Id-dem ta' Kristjan snaħi. Ir-raju s-sittija jkun int mulej, taħt ħarstek nistri fislim, mexxini ħalli gawalni fitri li twassal għal-fer bla tmiem. Madwar ir-resqin lamijiet il-mewt, ma jinnibqa nitma' fik, għax inti sultan libri et setan, teħlisni min kull tiġri. Int majtni mulej blikel ta' smewit, sawab fuq is-sejt għaddis, ħallini natik imħabti biex fik nistriħal kull żmien tislim. Ir-raju s-sittija jkun int mulej, taħarstek nisri fislim,
مشيني علي داولني فطري لتوصل عالفر بلا تميم. Waqt li nkomplu nirringrazzjaw il-Ġesu ġewwa fina. Ejju npoġġu taħt il-protezzjoni tiegħu dak kollu li se ngħixu matul din il-ġimgħa issa li ħanidħlu fil-festa tal-Madonna ta' Pinu li taħbad fit-22. Għalhekk nixtieq nistiednu liż-żgħażagħ il-koppja rajjes u l-familji bit-tfal għal dak li se nagħmlu nhar is-Sibt li ġej. Nhar is-Sibt li ġej fil-pjazza tas-Santwarju bejn is-7:30 u d-9:30 ta' flaxija se nagħmlu edizzjoni ta' Towards li ssejjaħ liż-żgħażagħ u l-koppji l-familji żgħar. Għaddu l-kelma. Min jixtieq intom ħerġin iġbru l-messaġġ tal-isqof huwa messaġġ sabiħ marbut mal-okkażjoni tal-festa ta' Pinu qiegħed hemm wara. Flimkien mal-programm il-familja Uċin suppost irċevejtuh mal-bulettin. Jekk le tistgħu tiġbru wieħed minn fuq il-mejda intom u ħerġin. Żewġ affarijiet. Biex inżommu s-santwarju nadif għada fis-7 neħtieġu ħafna volontieri. Anke irġiel jiġu jgħinu jġorru l-ilma, it-tindif l-indafa d-dinjità tal-post. U sa-3 min jista' u min għandu ġibulna fjuri u weraq tal-Bella Donna. Tafu li hawnhekk fil-jum tal-festa jekk ikun hawn ħafna u ħafna fjuri. Infakrukom li nhar l-erba tal-Madonna se jsir pellegrinaġġ mis-santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa għas-santwarju tagħna. Ir-Rużarju tal-Paċi jkun fis-6:15. Ninġabru hawnhekk fis-6:15. Nitolbu. Tarbina mqazza li għamilna mulej Ġesu, timlilna li ruħna bil-qawwa tas-sakrament qaddis tiegħek. Għatina nitolbuk lajnuna biex ngħixu tarbina tagħna f'ħajjitna bi Kristu Sidna. Amen. Qabel ma mmorru ngħidu 3 Avamarijiet il-Madonna, nitolbuha npoġġu fil-qalb tagħna dawk kollha il-grazzi li nixtiequ naqgħu minn għandha waqt li ngħidu dawn it-3 Avamarijiet. Slim għalik, Marija, il-grazzi inti mimlija, s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi inti mimlija, s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi inti mimlija, s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Aqlalna l-grazzja noħorġu minna mingħajr tija. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj lill-Alla. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb. Lilek ukoll. Lilekom Alla baxqa inselmulek xint fitxi l-odwa l-anjana nulek bil-fer bilena lubna monija Ave Maria, Ave Maria.